nisimgħu tkellimna llum fis-skit. Kelma tiegħek tkun id-dawl L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom hawn preżenti u dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tAlla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti sejrin niċċelebraw dil-Ewkaristija, nġeddu hawnhekk dak li ġara fuq il-Kalvarju mingħajr it-tixrid tad-demm. Nistedinkom biex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min naħa tiegħi se noffru l-qudis ar-Ruħ Viktor Buħaġar. Biex inkunu denji, nitolbu l-Mulej jaħfrilna u jħenna għalina. Illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Bartilmew Apostlu. Int għax tħobbna oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana Mulej ħnina. Int li rid tmut minn rajk fuq is-salib biex tifdina Kristu ħnina. Int li bil-mewt tiegħek ftaħtilna it-triq tas-sema Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet. Il-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, nadurawk, natuk ġieħ, inrodulek ħajr. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier, Mulej Iben Waħdini, Mulej Alla, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li qiegħed fuq il-lemin għaliex int waħdek qaddis, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu fil-glorja nitolbu. Qawwi fina Mulej dik il-fidi li ħeġġet lill-Apostlu San Bartilmew biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja jimqazza tkun għal ġnus kollha sakrament ta' salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. F'dak iż-żmien l-anġlu ġie jkellimni u qalli, ejja nurik l-arusa Mart il-ħaruf, u ħadni fl-ispirtu fuq muntanja kbira u għolja u wurini l-belt il-qaddisa Ġerusalem, nieżla mis-sema mingħand Alla bil-glorja ta' Alla fija, tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża bħal ġaspru jleq daqs il-kristall. Għandha ħajt kbir u għoli b'12 il-bieb fih u 12 l-anġlu fil-bibien li fuqhom hemm miktuba ismijiet. L-ismijiet ta' 12 il-tribù ta' wlied Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu għan-naħa tal-Lvant, 3 għan-naħa tat-Tramuntana, 3 għan-naħa ta' nofsinhar u 3 għan-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 il-pedament li fuqhom hemm 12 l-isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Il-kelma tal-Mulej. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek, ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek,
Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha, is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Biex jarfu l-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek hi saltna għal żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Qrib il-mulej lejn min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Alleluja, alleluja, alleluja. Rabbi, int li benta Alla, inti is-Sultan ta' Izrael. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Filippu sab lil Natanael u qallu: sibna lil dak li fuqu kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti fil-kotba tagħhom. Ġesu minn Nazaret bin Giuseppe. Qallu Natanael: tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazaret? Ejja u wara, wieġbu Filippu. Meta Ġesu ra lil Natanael riesaq lejh, qal għalih: ara, dan tassew wieħed minn Iżraeli li jixraqlu dan l-isem, ma hemm ebda fih. Natanael staqsih: kif sir tafni? U Ġesu wieġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. Rabbi, qallu Natanael, int li benta Alla, int is-Sultan ta' Izrael. Qiegħed temmen għax qedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tejn? Għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn? U żed jgħidlu: tassew ngħidilkom li għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u niżlin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Kemm għandna qari sabiħ u jaqbel preċis mal-festa tal-lum. Ħanibdew mill-Vanġelu mbagħad induru għall-ewwel lezzjoni. Il-Vanġelu jibda hekk: Filippu sab il-Bartilmew u qallu. Għax xi ġurnata qabel din il-ġrajja, Filippu u Indrej ħu Pietru u ieħor evanġelista ieħor li kien San Ġwan, ma rejtx ismu, iltaqgħu ma' Ġesu. Din is-silta qiegħda qabel din li qrajna u marru miegħu. U damu miegħu, min jafx qalilhom Ġesu, ma nafux. Nafu żgur li jinbidlu, tant inbidlu li Indrija ħall il-Pietru għan Ġesu, ma ħanħallu għadejk. Issa għandna l-ieħor, Filippu sab il-ħabib tiegħu. Qallu: sibna il-dak li fuq u kitbu, isemgħu pratika sabiħa ta' li fuq u kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti
fil-kotba tagħhom. Sibna l-dak li dak li tkellem fuq Mosè u dak li ħabbru dwaru sibnieh, iltqajna miegħu. U qallu minu? Ġesu minn Nazaret bin Giuseppe, hawnhekk hawn xtejt fuq San Giuseppe taf, imma ħanħalluh bħalissa San Giuseppe ara. Qed jgħid li hu bin Giuseppe. Ġesu minn Nazaret. Kemm sabiħa din id-definizzjoni. Ġesu ta' Nazaret. Jesus of Nazaret, il-film. Issa din l-istorja ġrat f'Kana tal-Galilija, f'Kana. Ben Nazaret u Kana kull ma hemm 4 kilometri għandu xorti. Allura n-nies, għaxek tifhem biex tifhem il-kuntest, in-nies ta' Nazaret u n-nies ta' Kana bejnietom kienu daqsxejn kelma tqila antagonizmu, antekontra, kienu daqsxejn. Allura malli Natanael sema lil Filippu jgħidu li Ġesu li tkellmu dwaru Mosè u l-profeti minn Nazaret u li ieħor sparalu u qallu tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazaret il-Morelli. U dawk tas-second class u dawk tat-third class dan minn Nazaret jista' joħroġ tajjeb. Kif tiġi tgħidli li Mosè u l-profeti tkellmu fuq dan minn Nazaret u ħallina Filippu, ħallina. Filippu ma qatax qalbu. Wara x'qallu. Qallu inti ejja wara. Issa bil-Grek. Ara, hemm żewġ verbi, blepo u chorao. Waħda tfisser rajtek, ma nafikx bonġornu u bqajna sejrejn. Il-verb liħor chorao, tara, ġifieri mhux biss tara, imma wara li tara toqgħod taħseb, toqgħod tirrifletti, toqgħod tella u tniżżel, toqgħod taqx x'qallek. Ejja u rrifletti, ejja u għara daqsxejn. Mhux hekk tajta minn Nazaret ma jista' joħroġ xejn tajjeb. Ejja għamel l-esperjenza din hi. Ejja għamel ejja tkellem daqsxejn miegħu bħalma tkellemt jien qed jgħid Filippu lil Nat. Ejja. U mar taf ikkonvinċih. Mar. Natanael Bartilmew mar. U x'inken sejjer fit-triq. Ġesu raħ. Risaq lejh. Arka mu sabiħ. Ġesu raħ. Ġej, sa Ġesu kien jaf kollu. U qal għalih għal Bartilmew x'qal? Ara, sa dan Ġesu l-aħwa ta' ara x'paniġirku għamel fuq Bartilmew. Ara. Dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem. Dan raġel għandu l-passaport minn Iżrael ma mhux il-passaport biss. Il-ħajja tiegħu veru jixraqlu li hu Iżraeli. U kompla jgħid sentenza oħra sabiħa l-aħwa. Ma hemm ebda fih. Ġesu qed jgħidu dan ta' qed jiddikjaraħ qaddejs. Ma hemm ebda ħażen fih. Ma hemm ebda malizzja fih. Ma hemm ebda fih. Veru Iżraeli. Ġesu qed jgħid għal Bartilmew. Sema dan id-diskors ta' Bartilmew staqsieħ il-Ġesu
kif sir tafni? Int fejn taf min jien? Kien qatt ma tqajt miegħek, kif sir tafni? Kgħidli, kif sir tafni? Int min int? Kif sir tafni? Biex qed tgħid dan id-diskors fuqi. U Ġesu jieġbu, rajtek taħt is-siġra tat-tejn qabel ma sejjaħlek Filippu. Issa hawnhekk il-fissiera tal-Iskrittura tgħid kemm jiddiskutu xi tfisser dik l-expression taħt is-siġra tat-tejn. Xi tfisser? X'kien jagħmel Bartilmew taħt is-siġra tat-tejn? X'kienet id-drawwa dak iż-żmien 2000 sena ilu li tmur taħt siġra kbira mimlija weraq għaddel taħta? Kien jagħmel? X'kien jagħmel? Kien jistudja l-kelma tal-Alla. Kien jirrifletti l-Iskrittura u t-tifsir tagħha, it-Talmud. Għafaw għaliex għax dak iż-żminijiet id-djar kienu żgħar, min imur Kafarnawm jista' jaf id-djar kif kienu, post sħum iktar mill-intana. Allura matul il-ġurnata kienu jmorru jsibu ftit dell taħt xi siġra mhux joqgħdu ġogabubi jiddi fid-djar żgħar tagħhom joħorġu. Isibu xi siġra għaddel, u dan il-qaddi, dan il-bniedem, dan Natanael kien jagħmel sab siġra tat-tejn, kellu ktieb f'idejh xi folji tat-Testament il-qadejm għax il-ġdid għadu ma nkitibx. U kien qed jaqra u jirrifletti il-kelma tal-Alla. Rajtek taħt is-siġra tat-tejn qabel ma sejjaħlek Filippu. Naf x'kont tagħmel, naf li kont qed titlob, naf li kont qed tirrifletti, taħseb fuq il-kelma tal-Alla. Kemm għandna x'nitgħallmu ħuti. Mferżnin kif aħna bil-mobiles li għandna. Dal-għodu mara, dal-għodu qiegħda tgħidli jiġi r-raġel mix-xogħol, dal-għodu jilgħab bil-ħin kollu bil-mobile. Ma jkellimniex daqsxejn. Waqt qegħdin nieklu suppost. U dan Natanael Bartilmew bi kwietu jirrifletti, jitlob, jistudja l-kelma tal-Alla. Bax kien Ġesu qallu hekk, Bartilmew qallu taħt titlu għoli il-Ġesu. L-iktar titlu għoli, Rabbi, Rabbi, għal-poplu ludi, mitejlu Rabbi, baxxi rasek, Rabbi. Int, din aqwa minna, int liben ta' Alla. Din Natanael men ġaba ħut il-Eżiż, men ġaba. Il-poplu ludi Alla monoteista, monos, wieħed. Mela kif jgħidlu int liben, int it-tifel ta' Alla. Mela Alla għandu liben, din Natanael men ġaba. Int liben ta' Alla. U kompla, int is-sultan ta' Izrael. Ara kemm kien bniedem qaddis. U Ġesu jgħidlu qiegħed temmen għax qedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tejn, daqshekk biex qed temmen. Mbagħad mar warajh, sar wieħed mit-tnax, sar l-Apostlu, u allura ekku issa nġiġu għall-ewwel qari, ara l-qari kemm jaqbel. Xi smajna fl-ewwel qari? L-ewwel qari jfaħħar jara l-Ġerusalem, mhux ta' din id-dinja li jimdawra bil-ħitan taf, hekk għadha Ġerusalem l-antika fejn hemm postijiet sagri, il-Golgota, il-flagellazzjoni, il-qabar ta' Kristu Ġerusalem, imma ra Ġerusalem ġdida, issa b'mod spiritwali isemmuha kemm sabiħa. Il-ħajt ta' din il-belt li jdawwar din il-belt mibni issa sabiħ fuq it-12 il-pedament tal-apostli tal-ħaruf. Mena Bartilmew huwa wieħed minn dawn l-apostli li fuqu
wieħed mitna mibnija Ġerusalem tas-sema. Ġerusalem li aħna rridu naħsbu biex immorru hemm. Ġerusalem fejn hemm lena u tgawdija, imma biex immorru Ġerusalem tas-sema rridu nżommu mat-tagħlim ta' dawn it-tnax l-apostli. It-tagħlim li twaslilna l-Knisja, il-Papa, l-Isqfijiet u dawk li huma mdawlin. Allura llum San Bartilmew ħuti jgħallimna biex nożżu il-kelma ta' Alla, ikonna żmien li neqrawha u nistudjawha u naħdmu biex immorru Ġerusalem tas-sema. Inqumu bil-wifqa, inresqu t-talbit tagħna lill-Alla li jagħti l-ħajja għall-Papa, għall-Isqfijiet, għas-saċerdoti biex bit-tagħlim tal-Apostli fosthom San Bartilmew isaħħuna fil-fidi nitolbu. Nixtieq nisma'kom, taf issa, smajtu lili, issa ismanilkom. Għajtu għall-popli li qed jiżviluppaw biex fil-waqt li jaħabirku ħajjieħdu bid-drittijiet tagħhom jevitaw il-ġlied u l-vjolenza nitolbu. Biex fuq it-tagħlim u l-eżempju tal-Apostlu San Bartilmew li skont, nsejt ngħidilkom, li skont it-tradizzjoni kif tafu u xekk il-martirju kien tiegħu ġibuhom 10 ħajta mhux ċajta ta' għalhekk iġibuhom Pitter bil-ġilda fidu hekk. Ara xi kwalità ta' martirju ħadha l-Apostlu biex iżomm il-fidi. Mela nitolbu l San Bartilmew biex bħalu nożżu u nżommu l-fidi nitolbu għall-erwieħ li tant għandhom bżonn it-talb tagħna biex huma jitilgħu igawdu lill-Alla f'Ġerusalem tas-sema nitolbu. Tkun imbierek u Alla li tqawwi lil kull minnu nieqes mill-ħila. Għamel li mal-Apostlu San Bartilmew nistqarru l-fidi tagħna bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Ħanoffrulek mulej is-sakrifiċċju ta' tifħir biex nagħtu ġieħ lill-Apostlu San Bartilmew fil-festa tiegħu u bit-talb tiegħu naqilgħu il-għajnuna tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Inti r-raj ta' dejjem, ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli, wieħed minnhom San Bartilmew. Għalhekk mal-Anġli u mal-Arkanġli, mat-tronu ma' dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema
intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qeda għaddejs. Is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Imbierek minn ġej. Għaddejs tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlik il-ħaj qasam ta' id-dixxipli tiegħu għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa raddi l-ħaj. Tali disċipli tiegħu għalilhom ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi, u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj. Għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fit-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u bittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Viktor Buħaġar. Daħħal lilu u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Bartilmew u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna ikun li tritin ħobsna la ddaħħalniex fit-tiġrid. Għalisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħin għatijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem idnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja u tagħna.
Ħenina aħna dal-għodu mistidna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Iżda għejd kelma.
Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, nitolbuk mulej biex ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem li tajna fil-festa tal-Apostlu San Bartilmew insibuh ta' għajnuna issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.